It-tram bla binari hija sistema li ma tlaħħaqx mad-domanda u se tħalli n-nies l-art u ġiet skartata minn bosta pajjiżi fosthom l-Awstralja. Din hija waħda mill-konklużjonijiet ta' rapport li sar fl-Awstralja dwar it-trackless tram bħalma ġiet imwiegħda mill-Partit Nazzjonalista. Ir-rapport maħruġ minn Auckland Light Rail Group spjega wkoll li trackless tram għandha tgħabbi fiha 8 persuni kull metru kwadru meta tkun mimlija. Minkejja dan il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li jdaħħal 13 il-persuna kull metru kwadru. Dan ifisser li fi spazju ekwivalenti għal parkeġġ ta' karozza, Bernard Grech qed jippjana li jdaħħal aktar minn 150 persuna. Ir-rapport wera wkoll li dan it-tram li hija twila 32 metru u li tiżen 51 tunnellata ikollha bżonn minn tal-inqas 15 metru spazju biex tkun tista' ddur. It-tram għandha bżonn ukoll minn tal-inqas spazju ta' 3 metri u nofs fuq kull karreġġata biex tkun tista' tgħaddi. Dan ifisser li tul ir-rotot proposti mill-Partit Nazzjonalista se jkollhom jitneħħew karreġġati eżistenti. Ir-rapport ikkonkluda wkoll li l-pis ta' tram jista' jikkawża problemi fuq it-toroq li tgħaddi minnhom it-tram. Xhieda ta' dan huwa ritratt meħud minn wieħed mill-istazzjonijiet eżistenti fiċ-Ċina. Rapport ieħor dwar it-trackless tram għamel aċċenn fuq proġetti ta' din l-infrastruttura li fallew wara ftit snin. Fost dawn hemm il-każ ta' Caen fi Franza fejn it-trackless tram bdiet tiġi dikommissjonata wara li kienet miżawda bi problemi u ħsarat. Fl-Istati Uniti din it-teknoloġija wkoll kellha tiġi dikommissjonata minħabba li fi sħana is-sensors li kienu ġew installati tul it-triq soffrew diversi ħsarat. Problema oħra msemmija mill-esperti huwa l-fatt li bħalissa fis-suq hawn kumpanija waħda biss li qed tipproduċi dawn is-sistemi u li din għandha monopolju assolut. Din il-kumpanija hija Ċiniża bl-isem ta' CRRC. Meta ssibt il-kandidat nazzjonalista Tony Bezzina kien mistoqsi dwar dan kollu, viżibilment skomdu Tony Bezzina qam u telaq. Dan it-tram huwa dak skartat mill-Gvern Awstraljan, Perit. Għaliex għandek problema tgħidilna? Dan huwa l-istess tram skartat mill-Gvern Awstraljan għaliex joħloq ħsara lit-toroq. L-istess tram skartat mill-Gvern Awstraljan għaliex jiswa iktar mill-qalulhom. Ejdinna, għaliex problema f'kampanja elettorali tkunu ċari man-nies? Huwa l-istess wieħed tal-kumpanija Ċiniża CRRC? Ejdinna, min għamlu l-istudju Perit? Ejdinna jekkux l-istess wieħed? Meta kienu mistoqsija minn għamel l-istudji dwar is-sistema kif ġiet proposta mill-Partit Nazzjonalista, il-kandidat nazzjonalista Frederica Collina sostna li l-istudju sar minn Tony Bezzina. Għalhekk irridu nieħdu din is-sitwazzjoni materja bis-serjetà, l-istudju li għamel il-Perit Tony Bezzina u hekk